Il-kontestant tal-kariga ta' Kap Nazzjonalista Chris Said ħareġ iddefendi lill-Kap Caretaker tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li f'messaġġ li kjat li bat lill-membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kompla joħroġ biċ-ċar il-firda li ġabet magħha din l-elezzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Ja messaġġ privat fuq iċ-ċett tal-Grupp Parlamentari li spiċċant il-medja li jiena ma naqbel xejn kif dawn it-tip ta' messaġġi privati jispiċċaw barra, jispiċċaw imperċa b'dak il-mod. Min-naħa l-oħra f'intervista mat-Times of Malta, Adrian Delia b'mod indirett għal barra lil dawk il-persuni li ma jridux jaħdmu miegħu jekk jiġi elett kap. Apparti Simon Busuttil kien hemm bosta li kritikaw lil Delia, fosthom id-deputat Jason Azzopardi, id-deputat Carola Aquilina u Ray Buġejja. Daw kollha li huma skomdi jaħdmu għall-partit, imma komdi biss jaħdmu għalihom, naħseb jitilqgħu ħedhom. Fl-aħħar ftit ijiem qabel jivvotaw it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista, issoktaw il-Botti bejn Delia u Said. Chris Said li qed ikompli miexi fuq il-politika ta' Simon Busuttil u jieħu pożizzjonijiet ta' tħassib fuq diversi temi, fosthom il-pensjoni privata obbligatorja li titfa' pis fuq il-ħaddiema u min iħaddem. Jien naħseb li second pillar pension illum jew għada rridu niddiskutuha. U allura l-Partit Nazzjonalista huwa lest li jiddiskuti mbagħad jara jekk din għandix tiġi introdotta. Chris Said ftaħar bl-integrità u l-esperjenza li għandu fil-politika. Imma l-integrità tiegħi qatt ma ġiet imċabsa, l-integrità tiegħi baqgħet hemm bla mittifsa. Delia jgħid li se jagħmel lill-Partit Nazzjonalista partit ġdid. Iżda Said wieġeb għal din id-dikjarazzjoni u qal li lest li jaħdem ma' kull minnu validu fil-partit. Għalhekk mintom se tisimgħu qatt ngħid li jiena se nneħħi, se niknes lil dawk li kienu fil-partit jew lil dawk li għal snin twal tant taw lil dan il-partit. Min qed jgħid hekk qed jagħmel dan bl-argument li jinbeda kollox bil-ġdid. Dal-partit għandu ħafna tajjeb, dal-partit għandu pedamenti ċari. Chris Said ikkonferma wkoll li fit-tellieqa għall-Kap qed jaħdem id fit ma' l-eks li kkontestaw m'għaddix mill-ewwel round ta' votazzjoni li fiha vvutaw il-membri tal-Kunsill Ġenerali. Diġà għamilta man nista' l-eks u rrid ngħid li l-maġġoranza kbira tagħhom illum qed jagħtuni l-appoġġ inkluż it-tim kollu tiegħu li jingħaqad mat-tim tiegħi u qed jaħdmu fan wieħed għal nhar is-Sibt li ġej. U f'bott oħra lejn Adrian Delia, Chris Said qal jekk jiġi elett kap huwa diġà għandu siġġu parlamentari. Ovvjament jiena membru parlamentari illi it-17 ta' Settembru nibqa' membru parlamentari. Jekk inkun magħżul kap tal-partit immur nieħu l-ġurament tal-ħatra ta' kap tal-Oppożizzjoni nhar it-Tnejn li ġej. U il-partit ma jkollu l-ebda problema biex il-kap tiegħu ikun kap tal-Oppożizzjoni. Il-ħamis fil-għaxija fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista huwa mistenni l-aħħar dibattitu bejn iż-żewġ kontestanti.